Mela nsellmilkom ftit momenti wara tmiem il-logħba bejn Red Bull Salzburg u Inter, logħba illi irbaħna 4-3 propju fil-battuti finali wara gowl ieħor ta' Stefano Sensi, il-plejer fraġli illi jidher li dan is-sajf tinsibuh dejjem fil-mument opportun. U bħalma diġà qed fil-logħba kontra il-Paris Saint-Germain jkun issejjer żbaljat anke mal-Al-Nassr, illum nerġa' nsostni illi minkejja l-fatt illi mhux plejer titolari, minkejja l-fatt illi ftit ta' sekondi ilu wasal l-aħħar acquist f'nofs il-ground li huwa Lazar Samardzic mingħand l-Udinese, u minkejja l-fatt li sfortunatament il-plejer huwa fraġli, Stefano Sensi għandu jinżamm fir-ruża tal-Inter ta' din is-sena. Il għaliex? Fil-logħb ta' ħbiberija qed naraw x'gols qiegħed jagħmel. U bħalma dejjem ngħid jiena, anki jekk forsi tista' tkun eżaġerata, Sensi fit għandek plejer illi għandu is-saqaj ta' Iniesta u l-moħħ ta' Xavi. Fil-fatt, meta jkun f'sektu anke man-nazzjonali jgħidulu, jiġifieri dan huwa tjubija ta' dan il-plejer illi jien nibqa' nsostni illi hemm post għalih fl-Inter ta' din is-sena. Anki jekk se nibqgħu b'dan l-apazzar ta' attakkanti. Il għaliex tista' anki minn 3-5-2 qleb għal 3-4-2-1 u pereżempju tilgħab Lautaro, Thuram, Çalhanoğlu u l-Sensi fin-nofs. Qed nagħti eżempji ħolieri. Imma dan biex nkompli nsostni l-argument tiegħi għalfejn Sensi għandu jinżamm hemmhekk nixtieq nagħmel parentesi. Forsi qiegħed jisma'na l-kollega Roberto De Brincat illi minn għada se jkun qiegħed jieħu sehem ukoll bħala mistieden residenti fil-programm Botta u Risposta, forsi xi darba jagħmlilna naqra tactical overview tal-midfield tal-Inter Stefano Sensi. Jiġifieri, imma dik hija storja. Però illum rrid iskorja l-gowl tar-rebħa minn pass ta' żlar. Plejer ieħor li dis-sena qed nistenna ħafna minn għandu. Għalkemm ovvjament ma nemminx li ħajkun titolari, imma naħseb illi l-logħba tal-lum komplet tissaħħaħ l-argument illi f'nofs il-ground l-Inter qegħdin tajjeb ħafna. Issa, mill-bqija l-logħba kienet logħba spettakolari minkejja l-fatt illi bdiet niżla xita li fakkitna ħafna ċertu maltemp li niżel f'ċertu ground lura lejn is-sena 2000. Kull referenza l-logħba Perugia Juventus hija b'mod każwali. Kienet logħba spettakolari fejn rajna minkejja kif qed ngħidu x-xita kontinwa, fast futbol miż-żewġ naħat, logħba tumbattuta u logħba ħansejħilek pożittiva. Jiena xi ħaġa li wkoll nixtieq nenfasizza llum vera li rajna 3 goals u is-Salzburg tilfu ġewx penalties, imma anki kif kont qiegħed ngħid il-sħabi li kont qed insegwu l-logħba magħhom ġewwa l-Inter Club Malta, jiena nħoss illi l-Sommer illum ma nistgħux niġġudikawh. Ir-raġuni hija illi da kull ilu jumejn ovvjament qatt irid jidra l-mekkaniżmi u lill-kollegi l-ġodda tiegħu. Jiġifieri jiena nemmen illi bħal Sommer hemm bżonn illi intuh naqra iżjed ċans. Plejer ieħor li għal darba kellu logħba tajba llum kien it-Turku Correa illi għamel gowl u assist. Jalla naraw Correa kemm il-darba it-Turku se jibqa' ma' wiċċna għalkemm jiena t-tama tiegħi li sakemm jagħlaq it-transfer market forsi iġib dawk l-20 miljun u neħilsu minnu.
Volli logħba tajba tat-Tuku. Parentesi żgħira oħra llum il-Lautaro ma rajniex. Nhar it-tnejn kellu tifel u l-issa mara tiegħu Agostina semmewh Teo, juża l-isem. Imma insomma, għawdu l-Rutti u l-Sinjura tiegħu. Infatti nhar kumment mingħand Gilmore b'sajna, s-somer jisfikom ton. Le fil-fatt Gilmore għalhekk jiena qed ngħid irridu ntuħ ċans il-somer, għaliex dana f'jumej ma jistax jidra sħab. Irridu nagħtu naqra ċans ma naraw x'ser jiġri, ovvjament min irid jitkellem fuq il-logħba din hija xandira diretta, tiddejqux ukoll tgħidu tagħkom fuq is-sezzjoni tal-kummenti. Ehm, Jiġifieri all in all, għawta ngħid kien hemm punti pożittivi mill-logħba, niskurjajna 4 gols. U minnhom li ġie mingħand De Vrij illum ħadd pjaċir li rajt il-Olandis jiskurja il għaliex anki għal-moral tiegħu se tiswa. Ma ninsewx inni jekk Acerbi li weġġa il-bieraħ mhux se jkun disponibbli għal-logħba tal-Monza 10 tiem oħra ser ikun propju De Vrij illi ser jibda il-partita l-ewwel logħba tal-kampjonat għaldaqstant huwa importanti illi Stefan ipoġġi moħħu hemm imma anke moralment ikun tajjeb u li huwa punt ieħor pożittiv minn din il- minn din il-logħba. Il-fatt li reaġixxejna tajjeb ukoll għall-inizjattiva tal-Awstrijaċi oġbitni. Jiġifieri, vera li d-difiża għamlu naqra żbalji, imma again, ifhimni dawn huma friendlies, jiena ovvjament nittama li dawn l-iżbalji sa tagħtihom oħra nirkupraw malkemm kif qed ngħidu. Illum it-temp ma tantx qiegħed. Jiġifieri. Issa il-logħba li jmiss l-ħarab ta' ħbiberija qabel ma immorru għal waqfa għazza bidu tal-kampjonat, ser tkun nhar il-ħadd li ġej kontra l-Grazja tim Albanis, l-logħba titlab fit-8 ta' filgħaxija. Dan se jkun test importanti fejn anki hemmhekk verament nkunu nafu eżattament fejn qegħdin bl-Inter tissa, għaliex ovvjament min qed isegwi transfer market jaf biżżejjed illi qed fadlilna attakkant illi tina garanzija ta' madwar 10-15 gowl u difensur ieħor backup ma nafx kif se nġibuhom bil-budget miżeru ta' 30 miljun illi ħallilna ċ-Ċiniż, imma fuq externals, fuq transfer market nitkellem kif jalaq. Jiġifieri u mill-bqija mbagħad we're good to go għall-kampjonat. Forsi nota ħarja li nista' ngħid f'dak il-maltemp u f'dak id-diluvju naħseb illi l-logħba kellha titħassar. Anzi, ġitna tajba illi ma kellniex injuries għaliex il-ballun kien tqil, il-ground kien tqil u ċertu riski setgħu anki ġew evitati. Mela, jiena dak li kelli xi ngħid għallejla rigward il-logħba Red Bull Salzburg Inter. Infakkarkom illi minn hawn ftit ieħor dan il-video se jkun qiegħed disponibbli wkoll fuq il-YouTube page tagħna. Għaldaqstant tinsewx tidħlu tafsu li dik is-subscribe ħalli wkoll inkomplu nkabbru il-komunità tagħna fuq YouTube. Inwieġeb ukoll il-Grayson Camilleri qabel ma nagħlqu li qed jgħidilna Sommer huwa golem neħnant il-Bayern. Naħseb il-Bayern ħaġa tajba kienu għamlu il-Bayern huwa top team. Grayson dak huwa d-diskors li qed nipprova ngħid fil-fatt ejja nagħtu ċans il-Sommer jidra lil sħabu u mbagħad inkunu nistgħu niġġudikaw. Voldiri minn daqshekk qegħdin naqblu. Fuq jumej training ma tistax niġġudika plejer fil-fema tiegħi. U b'dak il-ħsieb jiena nista' nagħlaq, għada nfakkarkom li fid-disa jibda l-istaġun il-ġdid tas-sensiela botta u risposta fejn se nkunu qegħdin niddiskutu il-Premier League, se nkunu jiena, Roberto De Brincat il-mistieden residenti ukoll se jkollna partitarju ta' Chelsea u rappreżentant fil-Manchester City Supporters Club, imma fuq hekk nitkellmu għada fid-disa. Sakemm nerġgħu niltaqgħu dak il-ħin, ħudu ħsieb u sempre forza Inter.